Madwar 70 professjonist involuti fil-qasam tal-mediċina sportiva qegħdin jieħdu sehem fil-ħames edizzjoni tal-iSports and Exercise Medicine Summer Course imtella mill-Kumitat Olimpiku Malti. Il-kors li qiegħed jittella matul din il-ġimgħa se jiġi indirizzat minn 17 il-kelliem internazzjonali li ġejjin minn 7 pajjiżi differenti, fosthom it-tabib tal-klabb tal-futbol tal-Liverpool Andrew Massey. F'dawn l-aħħar 10 snin il-mediċina sportiva rat avvanzi kbar anke bl-introduzzjoni ta' teknoloġiji ġodda. Il-professur Nikola Mafulli, wieħed mill-esperti f'dan il-qasam, spjega kif il-mediċina tgħin lil dawk li jipprattikaw xi sports jew jagħmlu eżerċizzju fiżiku. There's no doubt that over the course of the last 10 years, medicine has helped out sport. And it goes not just in terms of cure, which is what I just said a second ago, but in terms of the ways of preventing injuries. L-ispeċjalista tal-mediċina sportiva, Kirill Mikallef Safraġ, spjega kif din il-prattika mhix immirata biss għal persuni li jipprattikaw xi sports, imma anke għal dawk li qed jagħmlu eżerċizzju fiżiku biex itejbu l-kundizzjoni ta' saħħithom. Illum il-ġurnata nafu li Malta għandna problema ta' l-obeżità u naqas eżerċizzju fiżiku. Sports medicine huwa parti integrali biex naraw kif innaqsu l-problema. Il-mediċina tal-isport involvi grupp ta' speċjalisti li permezz tal-prattika tagħhom jgħinu l-isportivi u lil dawk li jipprattikaw xi tip ta' eżerċizzju biex jitħajjew tajjeb fiżikament u mentalment. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.